Il-ħadd il-gazzetti ewlenin f'pajjiżna innutaw it-tmexxija dgħajfa ta' Bernard Grech. Dan b'reazzjoni għall-aħħar żviluppi xokkanti fih dan il-Partit Nazzjonalista li kkonfermaw kemm l-istampa tal-għaqda li jipprova jpinġi Bernard Grech ma hija xejn ħlief illużjoni. Il-Malta Today li mexxiet biex tħarix li juri kif il-Prim Ministru Robert Abela u l-Partit Laburista komplew iżidu fil-fiduċja innutat bi prominenza l-aħħar żviluppi f'tal-pjetà. Fuq il-paġna ta' quddiem il-gazzetta rrimarkat il-mod ħażin ta' kif mexxa l-kap fl-aħħar ġimgħa quddiem aktar disgwid bejn Adrian Delia u Jason Azzopardi. Fil-waqt l-artiklu minn sorsi fih dan il-Partit Nazzjonalista jikkonferma kif Bernard Grech tef il-kontroll taż-żewġ fazzjonijiet, l-istess sorsi jgħidu li d-deputati tal-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil kienu se jmorru kontra Bernard Grech li kieku jrid ikeċċi lil Jason Azzopardi. F'paġna 3 tal-istess gazzetta, f'analiżi dettaljata, il-Malta Today saħansitra tistaqsi wkoll dwar il-validità ta' tmexxija ta' Bernard Grech. Tal-istess fehma kien l-opinjonista Rej fil-Vassallo hekk kif innota li la darba Jason Azzopardi irtira l-allegazzjonijiet fil-konfront tal-ex kap li kienu kruċjali sabiex jitqaċċa Adrian Delia, allura din ma kienx hemm bżonna mill-bidu u bekk Bernard Grech ma kienx ikun kap. Intant l-editorjal u l-opinjonisti tal-istess gazzetta innutaw kif it-tmexxija ta' Bernard Grech fl-aħħar ġimgħa qajmet mistoqsijiet serji dwar il-ħiliet ta' tmexxija li jipposjedi. Id-direttur maniġerjali tal-Media Today Xavier Balzan jikkritika wkoll nies imdawrin ma' Bernard Grech bħal Francis Zammid-Dimek u ż-żewġ viċi kapijiet nazzjonalisti. L-editorjal tal-gazzetta The Times ukoll jinnota kif taħt Bernard Grech il-Partit Nazzjonalista qed jibża jinbidel dan fil-waqt li jgħid kif Grech continues to wade in a swamp of indecision. Il-gazzetta l-lum ukoll irrapportat bi prominenza l-iżbalji ta' Bernard Grech fl-aħħar ġimgħa. L-editorjal jirrimarka kif minkejja il-Partit Nazzjonalista bidel il-kapijiet tiegħu xorta waħda baqa' fejn kien mifrut u mhux rilevanti. Intant artiklu ieħor fl-istess gazzetta nnota wkoll il-pressjoni ta' esponenti ewlenin tal-establishment fosthom Manuel Delia u kif kompli jiddefendi b'illa lil Jason Azzopardi u jniggess lil kap. Il-gazzetta kulħadd innutat ukoll l-unika deċiżjoni li ħa Bernard Grech quddiem dawn l-iżviluppi, dik li sejjaħ laqgħa tal-eżekuttiv u li madankollu spiċċa kellu jħassara. Il-gazzetta tikkwota wkoll reazzjonijiet ta' edituri ta' gazzetti oħrajn dwar il-kriżi fil-Partit Nazzjonalista u tinnota kif Bernard Grech għalaħħa miż-żewġ fazzjonijiet fil-partit fejn il-firda għadha s-saltan.